Zigarella roza, mhux ta' drab imma ta' tfal ċkejknin. Xena mill-isbaħ laqat li l-kull min inserta t-tawal minn fuq xi bejt jew għoli lejn il-ground tal-futbol tal-Mellieħa l-ġimgħa filgħodu. Donnu smewit kienu jafu li tfal tal-iskola primarja tal-Mellieħa fiħdan il-Kulleġġ Marija Reġina kienu qed jagħmlu xi ħaġa lan-nobli u temp bżamm biex ippermetta l-attività tagħhom. Kollox beda meta mijiet ta' tfal waslu l-iskola bil-mixi. Dan permezz ta' inizjattiva oħra mill-bosta li qiegħda tieħu l-iskola. Filgħodu ma jkunx provdu trasport, iżda tfal kollha huma mħeġġa jiltaqgħu f'postijiet differenti tar-raħal u jimxu għasa l-iskola. Li jsarraf aktar għaqda fost it-tfal u aktar briju għaliex jarawha ħarġa minnha nfisha. Ifisser ukoll aktar eżerċizzju fiżiku u fuq kollox inqas konġestjoni ta' traffiku. Il-ġimgħa tfal intalbu jilbsu r-roża li jissimbolizza l-kuxjenza dwar il-kanċer tas-sider. Iltaqgħu fis-sala b'mod normali u attendew l-assembli. U ftit tal-ħin wara bdew jinġemgħu ftit mill-ground mill-klassijiet tal-kindergarten sa dawk fl-aħħar sena tal-primarja. Sakemm inġemgħu tkellimna ma' wħud mill-kbar dwar il-kanċer tas-sider. U inti x'taf fuq breast cancer jekk ikolli nsaqsik x'tallimt s'issa fuq? Li kulħadd jista' jiġilu dal-kanser nisa u irġiel mhix xi ħaġa kbira ħafna imma bl-għajnuna tagħna tista' tirnexxi. Issa naf aktar qabel kont naħseb li xi ħaġa tal-biża'. U dejjem għandna nmorru nagħmlu check-up ħalli ma jkollniex dan il-kanser. U naqbduh kemm jista' jkun malajr. Dak li għandek ma' wiċċek x'inhu? Face painting. Jew il-lipstick tal-mami. Għamilt it-tnejn. Kollox laħaq il-qofol tiegħu meta tfal iffurmaw zigarella umana flimkien mal-allima tagħhom. Biċċa xogħol xejn faċli għaliex it-tfal meta jkunu eċitati diffiċli żommhom f'post wieħed. Iżda bħila u paċenzja l-attentat irnexxa u x-xena titkellem waħedha.